F'għażliet maħsuba biex Adrian Delia jkompli jsaħħaħ postu fil-Partit Nazzjonalista, 4 persuni qrib il-kap il-ġdid mistennija jdaħħlu bejniethom kważi 300,000 euro. Dan fi żmien meta Adrian Delia m'għandux l-għaqda tal-grupp parlamentari warajh. Fl-aħħar ġimgħat tħabbar kif Pier Portelli se jkun kap eżekuttiv ta' Media Link u dan pakkett finanzjarju li laħħaq id-90,000 euro. L-istess mistenni jdaħħal is-Segretarju Ġenerali Clyde Puli. Ħlas li diġà beda jiġbidlu ċertu kritika, speċjalment minn dawk li qed isostnu li xi ħadd li hu deputat ma kellux jingħata dan il-pakkett u oħrajn ifakru li meta kien Segretarju Ġenerali Chris Said ma kienx ħa ċenteżmu minħabba l-qagħda imwera li kien jinsab fiha il-Partit Nazzjonalista. Jingħaqad mal-lista il-Business Development Manager Ivan Bartolo, in-negozjant sejħu ħlas ta' 60,000 euro fis-sena. Il-kandidat tal-Partit Nazzjonalista wara li Alex Periċi Kalaxxoni kien inqala mit-telli għal-kap, kien wera li lest ikun parti mit-tim ta' Delia. Imbagħad hemm dak li ġie żvelat mill-Kullħadd il-ġimgħa li għaddiet, Jean-Pierre De Bono, li bħala direttur se jieħu 50,000 euro fis-sena, inkluż bonuses u perkaċċi. Dan minkejja li se jagħmel l-istess xogħol illi għandu, bidla fil-kariga. U fil-waqt li għaddej dan kollu, il-kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian Delia għadu meskludiex li jieħu paga doppja, dik ta' kap tal-Oppożizzjoni u ta' kap tal-Partit Nazzjonalista. Dawn id-deċiżjonijiet tieħdu f'mument meta l-Partit Nazzjonalista qed ikompli jbih il-każini tiegħu biex ilaħħaq mad-dejn u l-piżijiet finanzjarji mhumiex ftit. Dan kollu jfisser li l-ewwel maratona ġbir ta' fondi ta' Delia se tmur għas-salarji tal-qalba bil-paga ta' erba' min-nies tlaħħaq il-290,000 euro fis-sena. Issa jrid jinħatar direttur ieħor ma' Jean-Pierre De Bono biex jekk Delia jieħu l-paga doppja tiegħu bejn 6 min-nies ikunu qed joqorbu lejn l-420,000 euro fis-sena.